L-investiment tal-SR Techniques imħabbar fl-aħħar jiem huwa wieħed minn sensiela li kienu għaddejjin taħdidi dwarhom u li bdew u se jkomplu jitħabbru. Għal dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat f'intervista fuq War Radio il-ħadd filgħodu fejn spjega l-impenn tal-Gvern biex jiddiversifika l-ekonomija Maltija. Huwa importanti ħafna li l-ekonomija Maltija biex tkun sostenibbli għas-snin li ġejjin ma tistax tiddependi la minn kumpanija waħda u laqqas minn settur wieħed. Għaliex? Għax jekk tikber kemm tikber imma kollox ikun jiddependi kif jgħidu bl-Ingliż, you put all your eggs in one basket, ġifieri jekk kollox jiddependi minn kumpanija u minn settur wieħed. Jekk din kumpanija u dan is-settur imur ħażin kollu xi hiccup, idbagħti l-ekonomija kollha. Il-Prim Ministru Joseph Muscat sostna li din il-ħidma se nkomplu naraw il-frott tagħha fi żmien li ġej. Għaddejjin b'negozjati u għaddejjin b'taħdidiet u fil-final ukoll f'numru minnhom ta' numru ta' proġetti kemm ġodda kif ukoll ta' espansjonijiet ta' proġetti eżistenti f'Malta illi ħajkun qegħdin jitħabbru issa fuq il-medda tax-xhur li ġejjin kif ħabbarna ftit ta' żmien ilu. Hawnhekk irrefera l-isfida li wieħed isib persuni mħarġa biżżejjed li eventwalment jiġi offrud dan it-taħriġ sabiex aktar kumpaniji jkunu jistgħu jespandu l-operat tagħhom. Hemmhekk jidħol ix-xogħol u l-valur kbir tax-xogħol tal-MCAST li l-MCAST issa parti mill-investiment tagħna u mid-dalftejjim huwa li ħanatuhom 4 miljun euro oħra sabiex jħarġu aktar studenti, aktar żgħażagħ biex jidħlu għal dan it-tip ta' xogħol. Il-Prim Ministru għamel referenza għall-investiment tal-Iskola Medika ta' Barts Fawdex u kif dan il-proġett fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin se jitrasforma b'mod pożittiv il-Gżira Awċija. U l-effett ħajkun wieħed eċċezzjonali illi ħajkun hemm aktar nies jgħixu Għawdex matul is-sena, aktar studenti li ħajkunu qegħdin jibbażaw ruħhom hemmhekk, il-familji tagħhom u l-byproduct ta' dan kollu ħajkun Sptar Ġenerali Għawdex li ħajkun at par mal-Mater Dei, il-Mater Dei diġà huwa sptar tajjeb ħafna. Il-Prim Ministru temm jgħid li ġala darba l-poplu Malti u Awċi ma jqafx jaħdem ħaqqu gvern li jaħdem tal-inqas kemm jaħdem hu.